L-inawgurazzjoni tar-riġenerazzjoni tal-bajja tal-Balluta li saret 4 ilu mill-Ministru Konrad Mizzi jidher li ma tantx ħallit ħafna nies igawdu minnha. Dan wara li l-mewġ jidher li kaxkar ir-ramel li ġie jiswa ma' 80,000 euro. Bir-riġenerazzjoni ta' din il-bajja jerġa' jispiċċa fix-xejn. L-erba li għadda l-Ministru Konrad Mizzi sejjaħ lill-midja biex jiftaħar bix-xogħol li l-privat għamel sabiex il-bajja tal-Balluta terġa' timtela bir-ramel għall-istaġun tas-sajf. Iżda mistoqsi jekk għandux jikkummenta dwar il-fatt li s-sena li għaddiet inħlew aktar minn 100,000 euro minn flus il-poplu biex isir ir-ramel li mal-ewwel ħalba xita f'Settembru mbaram kollu mill-mewġ, il-Ministru Konrad Mizzi sqar li dak kien esperiment li ħadem u li l-poplu Malti gawda minnu. Nhar l-erba' wkoll il-Ministru Konrad Mizzi sqar li anke din id-darba mhux esklus li r-ramel jittieħed mill-baħar u kellu raġun. Il-ramel jaf joħroġ, jaf iżomm il-kru jaf joħroġ. Il-Ministru tat-Turiżmu temm jgħid li anke jekk dan jiġri għalmenu l-bajja tkun gawdiet mit-turisti li jżuruha fix-xhur tas-sajf. Iżda dan ma kienx il-każ.